Waqt ix-xandira speċjali ta' NETLIVE li saret is-Sibt, il-Partit Nazzjonalista ġabar madwar 55,000 euro bil-għan li tkompli tissaħħaħ il-midja tal-Partit u l-messaġġ tal-Oppożizzjoni. Dan biex il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Media Link Communications u l-programmi fil-midja differenti tal-Partit ikomplu skrutinizzaw bl-aħjar mod possibbli lill-Gvern u jaraw li f'pajjiżna verament issir ġustizzja u tirrenja r-rule of law. Is-somma tħabbret mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo fi tmiem il-programm Maratona li beda għall-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Huwa rringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Partit Nazzjonalista li jagħtu servizz eċċellenti lit-telespettaturi filwaqt li ratħaj lil qatt ta' volontiera li dejjem ikunu minn tal-ewwel biex joffru l-għajnuna tagħhom. F'dan il-programm li rassem ta' nies ġejjin minn kull sfera tas-soċjetà kien diskuss it-tmiem ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru u l-fatt li ż-żewġ kandidati fit-tellieqa għal-leadership, Roberta Bela u Chris Fern, ma offrew xejn differenti mill-predeċessur tagħhom. Waqt l-edizzjoni speċjali ta' NETLIVE għamel intervent tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Huwa saħaq li għalkemm Joseph Muscat se jitlaq ma jfissirx li d-nubiet tal-korruzzjoni tal-Gvern Laburista se jintesew. Sostna li l-poplu qiegħed jistenna u jrid li min se jkun Prim Ministru ġdid ta' pajjiżna inaddaf il-kriminalità li ħakmet Kastilja u l-Oppożizzjoni se tkun qed teżiġi u tara li jkun hawn tibdil reali biex l-istituzzjonijiet ikunu verament liberi fit-tisħiħ tas-saltna tad dritt.